Grupp ta' dilettanti tan-nar ta' kuljum jinġabru fil-kamra tan-nar tal-għaqda mużikali Marija Bambina Banda Vittoria fin-Naxxar, fiż-żona tal-Qadi, limiti tan-Naxxar, biex iħejju għall-ispettaklu pirotekniku tal-festa ta' Marija Bambina fit-8 ta' Settembru li ġej. Spettaklu li din is-sena se jinkludu wieħed mill-akbar murtali li qatt saru f'Malta. Dan il-murtal li bħalissa jinsab lest f'waħda mill-kmamar fil-Kamra tan-Nar tal-għaqda mużikali se jkun attrazzjoni partikolari għal-festa ta' din is-sena. Dan l-istazzjon żar din il-Kamra tan-Nar u ltaqa' maż-żgħażagħ u dilettanti pirotekniċi li qed jippreparaw l-ispettaklu tal-Għob tan-Nar għall-festa tal-Bambina fin-Naxxar. Din is-sena ssejna li għandna nagħmlu xi ħaġa partikolari il-25 sena banda, provajna nagħmlu murtal li skont id-dilettanti tan-nar huwa meqjus bħala l-ikbar murtal għal din is-sena. Da fih murtal tal-Blalen huwa qis ta' diametru ta' 10 pulzieri u għoli ta' 10 piedi. Il-murtal inħadem mill-pirotekniku Paul Mifsud li flimkien ma' sħabu dilettanti pirotekniċi naxxarin jinsabu pożittivi li dan il-murtal se jkun attrazzjoni piroteknika. Iżda fiex se jkun jikkonsisti dan il-murtal u x'għandu speċjali iktar minn murtali oħra. Dan il-murtal ħajkun jikkonsisti f'murtal tal-Blalen, ġo fih il-mitluqin li fihom anke l-Blalen ġo fihom u fih il-Blalen ta' 8 minnhom bil-beraq u minnhom bl-istilla. Għal dawn id-dilettanti l-piroteknika hi parti essenzjali mhux biss mill-festi iżda wkoll mit-tradizzjonijiet Maltin. Aħna dan huwa folklor Malti u d-dilettanti tan-nar kollha jagħmlu ħilithom biex din il-piroteknika tkompli tikber ġewwa Malta. U ma jħarsu l-qoddim lejn il-festa ta' Marija Bambina, dilettanti li din is-sena se jitilfu ħafna mill-festa għaliex ikunu impenjati jaħarqu n-nar, iżda bla dubju li l-ikbar sodisfazzjon għalihom se jkun li l-murtal il-kbir jinħaraq kif ippjanat għas-sodisfazzjon tagħhom u tad-dilettanti naxxarin kollha.